Mara ta' 26 sena mill-Litwanja residenti San Ġiljan sofrit ġrieħi gravi kawża ta' inċident ta' traffiku f'San Ġiljan. L-inċident seħħa ħabta ta' 7:09 ta' 2 filgħodu fi triq George Borch Olivier bejn karozza ta' tip Kia misjuqa minn raġel ta' 44 sena residenti r-Rabat u karozza ta' tip Suzuki misjuqa minn mara ta' 21 sena residenti l-Imsida. Iż-żewġ vetturi kienu qed jinstaqgħu fl-istess direzzjoni. Kawża tal-ħabta bejn iż-żewġ karozzi, il-mara mill-Litwanja li kienet qed taqsam it-triq intlaqtet mill-karozza tat-tip Suzuki. Fuq il-post issejjaħ tim mediku li tal-ewwel għajnuna waqt li l-mara ttieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Iktar tard hija ġiet ċertifikata li qed issofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett. Raġel mill-Libja ta' 39 sena u li joqgħod ħażabbar qed isofri minn ġrieħi gravi wara argument li nqala fi stabbiliment tad-divertiment f'Marsal Fornawdex. L-argument bejn żewġ persuni nqala fil-lejl tal-Ħadd ftit qabel nofs il-lejl fi triq il-port fiż-Żebbuġ. Ir-raġel ittieħed l-Isptar Ġenerali Tawdex b'ambulanza ftit tal-ħin wara. Il-Pulizija qed iżżomm raġel ieħor ta' 28 sena mir-Rabat Tawdex għal iżjed stħarriġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.